Fl-ewwel 3 xhur minn meta tnediet l-iskeda l-ġdida ta' ġbir tal-iskart minn madwar l-irħula u l-bliet ta' pajjiżna inġabru 34,444.78 tunnellata ta' skart. Dan skont tarif li ngħata mill-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli fit-tweġiba għal mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista Darin Karabott u li rrappurtat dwaru il-Gazzetta Kulħadd. Fil-Parlament ġie spjegat li l-ġbir tal-iskart huwa maqsum f'erba' taqsimiet li jinkludu il-borża l-bajda tal-iskart organiku, il-borża il-ħadra jew griża tar-riċiklaġġ, il-borża sewda tal-iskart imħallat u l-ħġieġ. Skont l-istess tarif mill-Parlament joħroġ biċ-ċar li l-maġġoranza assoluta tal-iskart iġġenerat kien mitfuħ fil-borża is-sewda. Minkejja dan ġie nnotat tnaqqis sinifikanti sa Marzu li għadda u dan qabel daħlet b'mod obbligatorju il-liġi tas-separazzjoni tal-iskart. Fil-fatt f'Marzu kien hemm 250 tunnellata inqas ta' skart tal-borża sewda meta mqabbel ma' xarejn qabel. Dan fil-waqt li kien hemm żidiet fl-ammont ta' skart miġbur fil-borża l-bajda u l-ħadra jew griża. L-iskeda l-ġdida ta' ġbir tal-iskart iddaħlet fit-2 ta' Jannar ta' din is-sena u b'mod naturali segwiet il-liġi tas-separazzjoni obbligatorja nhar l-14 ta' April li għadda. Din il-liġi ta' separazzjoni obbligatorja se timponi multi fuq min ma jisseparax sew l-iskart, bilan li jitnaqqas drastikament l-iskart li jiġi mormi fil-borża sewda. Dawn il-multi li ammontaw għal 75 euro għan-negozji u 25 euro għad-djar se jitlu fis-seħħ nhar l-14 ta' Ottubru. Timxi id fit ma' dan l-impenn hemm l-iskema magħrufa bħala dik tal-BCRS li permezz tagħha f'5 xhur diġà ġew ipproċessati 60 miljun kontenitur tal-plastik, ħġieġ jew tal-landa. Fil-fatt ġie reġistrat tnaqqis fit-tunnellati ta' materjal tal-ħġieġ li nġabar hekk kif bosta nies qegħdin jażlu li jiddisponu minn dan il-materjal mal-BCRS, hekk kif il-konsumatur se jirkupra 10 ċenteżmi li ħallas meta jkun xtara il-kontenitur.